French tal-Arb għex bejn l-1892 u l-1967. Għal ħafna snin ir-raħal xkejken tal-Arb Għawdex kien ikaxkar ħafna nies lejh u dan minħabba biex jitkellmu ma' bniedem tassew sempliċi, ma' bidwi li l-għejxien u l-ħobża tiegħu kienu biss mill-għeliqi. Dan il-bniedem hu French tal-Arb li ismu hu marbut ukoll mal-istess raħal. French kien ġej minn familja fqira u ma kellux ix-xorti li jitgħallem l-iskola. Iżda minkejja dan u kellu ħafna erf u kliemu kien ta' ġid kbir għal ħafna nies. Twilet l-Arb fit-3 ta' Diċembru minn Salvo u Beneditta Merċieqa u kien it-tmien wieħed minn familja ta' 11. French kien devot kbir tal-Madonna u kien jitkellem dejjem fuq imħabbita lejn il-bnedmin u jonqox isimha fil-qalb ta' dawk li jfittxuh. U kien iqim lill-Madonna taħt it-titlu tal-Madonna ta' Pino għar-rabta speċjali li hu kellu lejn is-santwarju tagħha. Kemm il-darba kien jitlob sagrifiċċji mingħand il-bnedmin għal ġieħ ta' Marija sabiex meta huma jaqalgħu dak li jitolbu ma jinsewx lill-grazzja ingħatat lilhom permezz tal-interċessjoni tagħha. French kien ċert li l-Madonna kienet qed tnebħu x'kellu jagħmel. Ma kienx it-tip ta' bniedem li joqgħod ixandar affarijiet straordinarji, anzi kien pjuttost jaħbi li jkun ġara. Kemm tassew bniedem ferrieħi u mħabbtu lejn Alla, il-Madonna u l-Qaddisin ma kellha l-ebda fanatiżmu. U kien ikun iddispjaċut ħafna meta kien jisma' bl-offiżi li jsiru kontra l-Qaddisin. French kien jitkellem ħafna dwar xi pariri li jkun ta' imma hu qatt ma kixef l-isem ta' ħadd. Kien jgħin ukoll finanzjarjament lin-nies u lill-Knisja. French kellu kull qima lejn il-qassis għaliex fih jara l-Ministru ta' Alla. Fl-imħabba li kellu lejn kull qassis meta xi wieħed kien imur biex ikellmu, French kien iħoss li għandu jagħmel preferenza miegħu u ma joqgħodx iħallih jistenna wara l-oħrajn. U ġieli ħada ma' dawk li gergru għad-drawwa tiegħu. Imma biex insemmi każ wieħed, meta sema' id-gergir, French kien pront wieġeb: morru jekk ma tridux tistennew, jien lis-saċerdot nistma' qabel u fuq kulħadd. French kien sar magħruf ħafna mill-Isqof ta' Għawdex. L-Isqof Michiel Gonzi kien jistaqsi fuq French biex isir jafu aħjar u fl-omelija li jagħmel wara l-mewt tiegħu fis-santwarju ta' Pino faħru għal kwalitajiet sbieħ tiegħu u għal ġid kbir li kien għamel. L-Isqof Giuseppe Paċ kien jafu ħafna aħjar u kien imur għand French ta' sikwiet saħansitra għal xi messaġġi għax kien jemmen ħafna fi French. Darba l-Isqof talab mingħand French xi kura għal bint in-neputija tiegħu. Ġrajiet u fejqan. Għand French kien imur kulħadd, żgħażagħ, anzjani, politiċi, professuri, barranin bħalma huma l-Ingliżi u t-Taljani. Kienu jmorru nies minn kull livell soċjali, kienu jmorru mijiet għandu. Żjara għandu kienet tnissel ferħ kbir. Persuna tajt hekk: kull meta kellimtu ħassejt konsolazzjoni kbira li qatt ma ħassejt bħala f'ħajti. Ġieli marru għandu xi barranin ukoll, dawn aktarx li kienu jmorru imqanqlin mill-kurżità u kien jitkellem magħhom permezz ta' interpretu. Mara mill-Isla kitbet hekk: għandi t-tifel ta' binti li ħas kos f'riġlejh, ħadtu għar-ritratt u fir-ritratt ma rriżulta li għandu xejn, iżda xorta waħda għadu muġuħ ħafna. Jiena qiegħda nibża li għandu xi ħaġa, jiena fiduċja kbira fil-Madonna nitolbok imqar werqa minn tal-fjuri li inti jkollok quddiem il-Madonna biex nagħmilhom ma' riġlejh. Wieħed raġel ittama fil-qawwa tat-talb tiegħu għax ommu kienet marida, mal-mara ma setax jasal għal ftehim u kellu il-bwiet xotti.
oħrajn riduh li jitlob għalihom biex il-qorti taqta' sentenza skont il-ġustizzja. Xi żgħażagħ xtaqu t-talb tiegħu biex jgħaddu mill-eżami. French kien japprezza ħafna l-ittri ta' dawk li kitbulu biex jitolbuh ħalli jitlob għal fejqan spiritwali ta' xi persuna li huma kienu jħobbu. Kliem misterjuż. Ħafna nies kienu jibqgħu skantati meta hu jorihom li kien jaf x'riedu minn għandu qabel ma jgħidulu. French kien ikun jaf il-ħajja moħbija tagħhom. Rakkonti minn dawn jeżistu ħafna. Mara minn taslima tgħid hekk. L-ewwel darba li mort għandu biex inkellmu, hekk kif rani, għalli f'mument wieħed ħwejjeġ li jiena u l-konfessur tiegħi biss konna nafuhom. Mill-ewwel bdejt insommu b'qaddis. Bidwi imma tabib tal-ġisem u tar-ruħ. French jgħid hekk, jien qatt ma ħdimt fis-sptar, lanqas ma spiżjar. Nafu wkoll li French qatt ma studja l-mediċina bħalma jagħmlu t-tobba. Ħafna tobba kienu jitħassruhom lil dawk li jmorru għandu għaliex kura jista' jagħti wieħed li ma jifhimx fis-sena tal-fejqan. Imma xi tobba ħassewhom jinkeddu għax kien hemm nies li marru għandhom u ma tfejqux, mbagħad marru għand French u blithom u qalilhom ħassewhom jgħaddu għall-aħjar. Fi French il-Maltin u l-Awċin kellhom fiduċja sħiħa, għalhekk u kellu fih xi ħaġa li tgħin lil dak li jkun ifieq. Kliem French kien juri li l-qawwiet tiegħu ma kinux fil-mediċini, imma t-tobba bdew iħarsu bl-ikraħ leh. Xi wħud ukoll bdew igemmgmu għaliex lilhom derilhom li bniedem marit jekk ried ifieq tassew ma kellux għalfejn imur għand French. Ma naqsux lanqas dawk it-tobba li ma kinux jidħlu fid-djar li fihom ikun mar French. Imma aktar mal-morda bdew ifaħruh, aktar bdew ikabrulu id-diffikultajiet tiegħu. Xi tobba Awċin rieħdu jieħdu passi kontra tiegħu bil-ġustizzja. Kien żmien meta xi ħudu jmorru għand French fid-dlam tal-lejl biex ħadd ma jarahom. Żewġ żgħażagħ dilku bl-ingwent li tom French bis-sabar lil missierhom wuġuh. It-tabib rid jara dak l-ingwent misterjuż, imma ma setax jifhem x'kien. French kien jgħidulhom ukoll biex jgħidu slima u qaddisa lill-Madonna. Ħafna kienu il-mirakli mirakolużi. French jispiċċa l-qorti. Minħabba dawn it-tip ta' każijiet kien hemm min spiċċa biex lil French tellawh il-qorti. Nisimgħu għal darb'oħra il-kelmiet ta' French. Fi żmien it-tabib Frank Vella Malti li kien joqgħod l-arb u s-surġent kien Michael Sherry mir-Rabat, jiena ġejt imħarrek u mwaqqaf minn din il-ħidma ta' fejqan. Kienet saritlu ċitazzjoni u kellu jitla l-qorti ta' Għawdex fil-11 ta' Ġunju tas-sena 1938. Il-Maġistrat Carmenu Parnis xlieħ li għamilha ta' tabib mingħajr il-liċenzja tal-kap tal-Gvern. L-avukat ta' French kien Franġisk Mażini. X'in il-Maġistrat staqsih jekk kienx minnu li għamilha ta' tabib u qiegħda lin-nies, French baxxa rasu u ma wieġeb xejn. Iskiet tiegħu u der li ammetta l-ħtija, imma kien hemm tabib li pprova jiddefendih billi qal li French ma kien qed jagħmel ħsara lil ħadd billi jalli ħaxixa. Kien hemm xi 20 li telgħu biex jiddefenduh, imma dawn ma ssejħux. French ġie meqjus ħati. Il-qorti ikkunsidrat il-kondotta tajba tiegħu u għalhekk ma weħel xejn, imma hu ġie imwissi li jekk jerġa' jinqabad mill-ġdid il-qorti kellha kull seta' li tikkundannah. Għal dan ukoll li ġie mixli bih din id-darba u ħelisa b'sempliċi twissija. Massess mill-pulizija. French kien jibża ħafna li jeħel xi multa. Fl-istess żmien tal-kawża il-pulizija kienet tassess fuq il-ħin kollu. Iżda triq tan-nofs kellu jinstab u dan sabiex il-ġid ma jonqos. Lil-French qalulu li jekk tabib jagħti ċertifikat lil xi ħadd biex dan imur għand French
dik il-biċċa karta tkun qisha permess. Ħafna tobba ma ridux jagħmlu daw u oħrajn aċċettaw. Nisimgħu mill-ġdid il-kliem ta' French. Wara dan, lil dawk li kienu jiġu għandi, kont nitlobhom ċertifikat mit-tabib tad-distrett tagħhom jew tabib ieħor basta biċ-ċertifikat. French jissokta jgħid. Pazjenti minn Malta ġew bil-mijiet u bqajt insegwihom b'din is-sistema. Il-post fejn French kien jara lin-nies ġieli kienu jgħadduh biż-żmien. Fost dawk li ma jemnux fih, French sab ukoll lil min jipprova jgħaddih biż-żmien. Ma dawn French ġieli kien jibes fi kliemu. 3 fajliet marru għandu biex jgħadduh biż-żmien, imma French qalilhom b'serjetà: itku, imma ħanaraw kemm se ddumu titku. Intom it-3 morda u sa 15 oħra waħda minnkom tkun diġà mietet. Meta semgħu hekk, huma dbikmu u telqu l-barra. Wara 3 ġimgħat reġgħu lura 2 minnhom u qalulu li seħbithom kienet mietet tassew. Fl-istess ħin huma talbuh maħfra tal-li rridu jwaqqgħu ħaċċajt. Dan kien fatt li ħalla impressjoni kbira u ħafna baqgħu sal-lum isemmuh. Ġieli ma qabilx mat-tobba. Kultant French kien joħodha kontra d-deċiżjoni tat-tobba. Lil wieħed mix-xara li sempliċement xtaq li French jitlob għalih għax kien sejjer jagħmel operazzjoni qallu: ara ma jfettillekx tagħmel xi operazzjoni. Kul ikla minestra u minflok pon ful itfa' 2 u għada erġa' ejja għax ikun għaddielek kollox. French ġieli bidel mediċina mogħtija mit-tabib u ġieli kien jiġġudika lit-tobba li kienu jiżbaljaw meta jiddikjaraw lil xi ħadd kien marid b'ħaġa waqt li kien boħra. Lil dan French qallu ċaru tont li lit-tobba rridu jieklu minn fuq daru. Huma żammew ħall-kura skont kliem French sakemm dan kellu x'jibatilhom. F'dan il-każ ta' akkuża gravi jissemma l-isem tat-tabib u dak tal-isptar ukoll. Tifel ma setax jimxi u t-tabib ordnalu l-ħadid tal-saqajh biex jieħu s-saħħa, imma baqa' kif kien. Missieru ħadu għand French li qallu: nekkilu l-ħadid u tilqu jiġri fir-raba. It-tifel innifsu jgħid: u kien qalli biex nidlek iż-żejt tal-ikel magħmul mill-flejġe. U bl-għajnuna tal-Madonna u ta' French tal-Arb ninsab tajjeb bħal ħadd ieħor. Każ ieħor. Waqt li t-tabib iddikjara li tarbija kellha l-ażma, French qal li hi kienet belet xi ħaġa. French ippreskrivilha ftit ingwent minn tiegħu li kellu jindilek fuq sidira u mbagħad iqedula biċċa drab sħuna. Wara dan kollu l-istess ħaġa qatt ma ġratilha iżjed. It-tabib innifsu ma rridx jemmen b'dak il-fejqan immedjat li kien ġara qudiemu stess. Il-ġrajiet tal-fejqan huma tremendi. Dan huwa każ ieħor li l-tifel minħabba l-mart it-tobba kienu qalawlu għajn u kienu se jaqalawlu l-oħra. Imma l-ġenituri tiegħu jridu l-parir ta' French. Kif sema bil-każ, French ħatafhom u qalilhom: x'tagħmlu taqalawlu għajnu l-oħra? Mela tridu li jkollkom tifel qami? Issa jien nagħtikom ftit ingwent. Għamlulu l-ingwent fuq ċarruta u għejdu 3 Ave Marija lill-Madonna. Għamlulu fuq moħħu u tibżawx, ma jkollu xejn. It-tifel baqa' jgawdi l-għajn li kien fadallu u għalhekk ma għamiex. Ħafna każi ta' fejqan ieħor wieħed jista' jsibhom fil-ktieb French tal-Arb ta' Patri Alexander Bonnici, Franġiskan konventwali. Dan il-ktieb wieħed jista' jixtrih anki mill-Bażilika tal-Madonna ta' Pinu. Min jgħallem lili ma jmut qatt. Kontra dak li ħasbu xi wħud, French ma qis ruħu xi professur u emmen li Alla kien qed jgħinu u kif hemm lilu jista' jgħin xi ħadd ieħor. Inniżlu silta minn intervista li saritlu minn George Pisani u Charles Arrigo. Pisani:
Dawn il-pariri li kontati fuq is-saħħa tal-bniedem u fuq is-saħħa tar-ruħ, issa dawn dnub li jintilfu għal kollox, issa dawk li jkunu tajbin li tagħtihom lil xi ħadd li jiktibhom biex almenu jibqgħu warajk. French, jiena naħseb li min għallem lili għadu ħaj ma jmut qatt. Arrigo, u min għallem lilek? French, kulħadd jaf min għallem lili ma jmut qatt. Ma tafux minnu? Minnu ma jmut qatt. Dawn il-kelmiet ta' French huma ta' valur kbir. Intqalu wkoll minn bniedem li beża li jitkabbar saħansitra jistqar li Alla kien qiegħed jgħinu. U ma rridx jgħid li Alla kien qiegħed jaħdem fih, imma rrid li din il-konklużjoni toħroġ waħedha bla ma jnissilha minn fommu. Għalhekk lil dawk li staqsewh bitbissima ħelwa u kważi mistħija daqsxejn mistaġeb staqsihom kif ma tafux minnu u rrid jgħidilhom ma tafux li dak li ma jmut qatt u Alla biss. Imma dawk it-tnejn kienu fehmu kollox x'rid jgħid. Ifiequ jekk jersqu lejn Alla. Saċerdot Agostinjan qal hekk dwar French. Nistgħu nsejħulu wkoll bniedem ta' Alla għax ikkonverta bosta rġiel u ġuventur u anki xebbiet mill-ħajja ħażina tagħhom u ressaqhom lejn Alla. French kemm il-darba ma rridx iwiegħed fejqan jekk dak li jkun ma jagħmilx xiltu biex jersaq lejn Alla. Il-wieħed li talbu xi mediċina French wieġbu: inħsibek biss fin-negozju u riżarju qatt ma tgħid. In-negozju jispiċċa imma ruħna ma tispiċċax. Lill-ieħor li kien jimxi bil-krozzi French qallu: jekk għandek rida tajba tfiq, imma qabel mur ta' pinu sib saċerdot itlob maħfra l-Alla u l-Madonna tfejqek. Għalkemm b'nofs ħajra u mari erf ta' pinu u talab lill-Madonna biex tidħol għalih, meta qam minn bil-qiegħda biex joħroġ u sab li seta' jimxi mingħajr krozzi. B'ringrazzjament u ħalla l-krozzi f'dak is-santwarju u għadhom hemm sal-lum. Lil-wieħed pulizija qallu kemm kienu għal xejn il-mediċini li ħa. French wieġbu: biex jaddilek l-uġieħ kbir li għandek fl-istonku tiegħek, imorrulek id-dwejjaq kbar li għandek u ma tiblax aktar pinnu li għal xejn, trid l-ewwel nett tirrispetta l-mara li għandek u ma toffendix aktar lil Alla bid-da. L-akbar għena ta' French kien meta qabel kollox li l-bniedem kien iresqu lejn Alla. Ġieli tkellem b'ton qiebes ma' min ma kellux il-ħsieb li jbiddel ħajtu. Darba waħda mar biex ikellmu raġel li miegħu kellu mara li ma kienitx martu. U ħa taxi mix-xatt biex twassalhom għandu. Iżda fit-triq dak tat-taxi ra lil French ħireġ mill-arb lejn ir-rabat rikeb taxi oħra. Ir-raġel qal lis-sewwieq: dawwar lura u ġerri ftit ħalli nilħquh. Hekk għamel u beda wkoll idoq il-ħorn waħda f'waħda. Is-sewwieq tat-taxi ta' French induna li riedu jwaqfuh, iżda French ma rridx u qallu suq u tiqafx. Xi waslu r-rabat French niżel mit-taxi. Sa dan it-tant ir-raġel laħqu fil-ħin, marfu u qallu: kon ġej biex inkellmek ftit, iżda ma lħaqnikx id-dar. French qallu: lili m'għandekx tridni mur. L-ieħor issikkaħ u talbu bil-ħniena biex ikellmu, iżda French baqa' jibes u wieġbu: meta trid tkellimni ġib lil martek miegħek. Kien hemm soru li kien ilha ħafna tibattejlu biex imur jara u French baqa' ma tax kasa. Fl-aħħar isabet lil min wassala għand French u kif daħlet ħaditha miegħu tal-lanqas biss ma kien weġibha. French bil-kalma kollha weġibha. Qiegħda tara kemm jiddispjaċih il-marit meta hu jsejjaħlek u int ma tagħtix każ tiegħu. Ħabbar il-mewt. French ġieli għaraf tajjeb li għal xi persuni il-mewt kienet fil-qrib. Imma mhux dejjem ried jitkellem mod ċar dwar dan. Waħda mara marret titolbu xi ħaġa għal fieqan ta' żewġa. Meta ħarġet hu qal hekk. Tkellmet tant għal żewġa u ma qalitx kelma waħda għalija nnifisha. Wara ftit ġranet dik il-mara daħlet l-isptar u mietet f'qasir żmien.
Żagħżugħ mar jitlob xi ħaġa għal missieru. French urih li missieru kellu kanċer u kien se jmut. Lilu u taħbis xi ħaġa biex jonqoslu l-ġieħ. French innifsu qal il-mediċina li tajtu kienet ftit żejt ta' quddiem il-Madonna ta' Pinu. Ir-rakkonti hawn ukoll huma ħafna. Inġibu wieħed ieħor biss. Giuseppe Cassar minn Ħaltarxin kiteb hekk. Meta l-mara tiegħi kienet marida l-isptar, billi jien kont naf li hi ma riditx toqgħod hemm, mort għand French biex nistaqsih x'għandi nagħmel. Noħroġix jew indaħħalix hemm, jew inħallix hemm. Jiena wasalt għandu fil-11:10 ta' filgħodu. Kif wasalt għandu French għamel miegħi ħaġa li qatt ma kien għamilha u qabad jannaqni u jbusni. U ħassejt ukoll id-dmugħ tiegħu. Qalli wkoll in-nies ħarġitha li jien mitt. Jiena weġibtu, jivvintan tant affarijiet, interħilhom ta' tixkasom. Imbagħad staqsejtu dwar il-mara tiegħi jekk għandix noħroġa jew le mill-isptar. French weġibni. Ma jgħidlekx il-professur jekk għandekx toħroġa, int tagħmel dak li jgħidlek hu. Jiena tlaqt lura lejn Malta u sibt li l-mara tiegħi kienet mietet. Il-ħin tal-mewt tagħha kien eżattament fil-11:10. Xejn French kien qiegħed jannaqni u x'ħin semmili li kienu ħarġuha li miet. X'inqatt naħseb fuq dawn il-kelmiet ta' French u fuq dak li għamel miegħi jien ħassejt li hu kien sar jaf bil-mewt ta' marti, imma lili ma ridx jgħidli b'kelmiet ċari. Fl-aħħar xhur tal-ħajja ta' French. Fis-sena 1962 French għalaq 70 sena, imma f'dan iż-żmien hu marat. Il-ħajja tiegħu kienet dbatija wara x-xogħol u kien isib in-nies jistennewh u dan kompla żidlu fit-toqol tal-ħajja. Wara x-xogħol hu kien jaqdi lil kulħadd, ma tantx kien jagħti każ biex jistrieħ xi ftit. Ġieli ma kienx jiekol jew jorqod, huwa kien jippreferi li jgħin lill-proxmu u lanqas biss kien jagħti każ kemm ġieli kienu jiskusiri l-ħin. Minkejja dan kollu n-nies kienet xorta tibqa' tmur għalkemm kien ikun jidher li huwa jien. Fid-9 ta' Awwissu tas-sena 1966, meta ma kienx jonqsuh li f'9 xhur ħajja, French qal hekk għalih innifsu. Kemm nitħarku ftit, inni ħafna ma niflaħx. Inni sena u iżjed ma noħroġx mid-dar. Bħalissa iż-żjajjar il ta' Pinu inqabbad lil min jagħmilhom minn floki. Nitqarben hawn id-dar, jiġi n-neputi iqarbinni. French kien waħħal avviż mal-bieb biex bih jarraf li ma kienx għadu jservi nies, imma ħafna baqgħu jiktbulu u kien isib ħafna aktar ħin biex iwieġeb littri fejn kien jgħidilhom bil-mart li kellu, ħalli ma joqogħdux imorru għal xejn, kemm il-darba minħabba djufija tiegħu u kien jiddetta littri lil ħaddieħor. Littri ta' dak iż-żmien jixxibħu ħafna. Inniżlu biss lista minn waħda minnhom. Int għarrafni li qed issofri xi uġigħ f'riġlejk u tixtieq li jien nagħtik xi ħaġa, imma jiddispjaċini m'għandix għax bħalissa ma niflaħx. Il-wedied tat-talb ma tonqos qatt fit-tweġibiet tiegħu. Fl-aħħar 4 snin ta' ħajtu French billi qatt ma kien tajjeb għal kollox ma raqadx iżjed fir-remissa u kien jorqod fis-sodda ta' kamartu. Kienu snin li French għaddihom iqumu joqgħod fis-sodda daqqa tajjeb u daqqa ħażin. Meta beda jifhem li aħjar l-aħħar jum kien qorob, French beda jlissen li semħelu ta' Marija aktar ta' sikwiet. Il-Via Sagra minn ta' Pinu għal fuq tal-Ammar kienet tkun waħda mill-opri li jibqgħu ifakruh wara mewtu. Fl-aħħar żmien u kien isemmi dik l-opra ta' sikwiet u kien iħajjar u jżid mbagħad minn tiegħu u xtaq li jinqalawlu benefatturi li jgħinu f'din l-opra. Mill-bidu tas-sena 1966 French ma ħareġ iżjed minn daru u kien ħassu ħażin meta fl-ewwel tas-sena kien ħareġ għal qudies tal-ewwel u kien ikun kiesaħ ħafna u lil ftit li kienu jmorru jitkellmu miegħu kien jgħidilhom li ma jdumx ma jsifer u hekk ġara
għax fit-19 ta' Marzu tas-sena 1967 French ħa l-aħħar nifs u ruħu daħlet fl-eternità. Dakinhar kien jaħbad il-ġurnata tal-ġimgħa. Il-mezzi kollha tar-radju u l-gazzetti xandru l-aħbar tal-mewt tiegħu. Mara mir-Rabat ta' Għawdex irrakkuntat il-ħasda li kienet ħadet meta dakinhar tal-mewt tiegħu hi ħadet lil bina għandu biex titolbu jfejjaqula. Hi ma kienx taf li miet, lilha ħallewha tidħol u ħadet ħasda kbira. Xebba li kienet hemm ħadditilha t-tarbija minn idejha u missita ma' French. Kif marret lura lejn dara dik il-mara staġbet iżjed għax it-tarbija li ma kienitx timxi bdiet tieqaf fuq riġleha. Is-Sibt 20 ta' Mejju tas-sena 1967 saret il-quddiesa tal-funeral tiegħu fil-kolleġġjata tal-Arb. Ħafna marru għall-funeral ta' French u bdew jgħidu kontinwament miet Qaddis u bħal French ma jkunniex ieħor. French ġie midfun fiċ-ċimiterju msejjaħ taż-Żejt, dan hu ċ-ċimiterju tal-parroċċja tal-Arb. Il-qabar tiegħu iġib in-numru 70A. French għadu jinħass li għadu fostna. Għaddew ħafna snin minn meta miet French, iżda hu ma ntesix bħalma kien hawn minbassar dakinhar tal-mewt tiegħu. Kulħadd hu ċert li French malajr beda jgawdi l-Alla fil-għena ta' dejjem. Kif kienu jitolbuh biex jgħinhom meta hu kien għadu ħaj, hekk ukoll issa għadhom jittamaw li jaqraw xi grazzja bl-interċessjoni tiegħu. Fil-fatt ħafna huma l-każijiet ta' grazzi kbar wara wkoll il-mewt tiegħu. Illum French hu magħruf ħafna iżjed milli kien fil-modi. Il-ħajja dokumentata ta' French li kienet ġiet stampata hi eżawrita. Hi ħajja li inqrat minn kulħadd, minn nies fuq kull livell tas-soċjetà. Il-qdusija ta' French hi xhieda li Alla jsejjaħ tassew lil kulħadd għal ħajja perfetta. French ma kienx qassis jew patri u kun bniedem li jgħix fid-dinja bil-problemi kollha tal-ħajja ta' kuljum.